Monsignor Carmelo Repalo. Nilqgħukom fostna f'dan is-santwarju għażiż għall-Ewkaristija ta' jum il-mulej. Nsellem mhux biss lilkom li ġejtu mill-bogħod u mill-qrib, imma nsellem ukoll lil dawk li qed isegwuna minn diversi postijiet, kemm f'Malta, kemm f'Għawdex, kemm il-barra minn xtutna, permezz ta' trasmissjoni tar-Radju tal-Madonna, Radju Marija. Magħna llum għandna l-Arċipriet Ewkaristiku Żammit li huwa l-Arċipriet tal-Parroċċja ta' San Sebastian ħal-Qormi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom ilkoll. Ħuti ejjew narfu in-nuqqasijiet, il-ħtijiet, id-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti li jiena nibda ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemin, billi ħallejt mirjieti. ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob il-Imqadsa Marija dejjem Verġi, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Nadurak, naturġiet, roddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla inti tatina l-aqwa xieda tas-seta tiegħek bla tarf, għax inti taħfrilna u tħenna għalina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu t-triq tal-wedit tiegħek u tatina sem il-ġid tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej, intom tgħidu, mhijiex sewwa l-imġiba tal-mulej? Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu ikun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u isalva ruħu għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali ngħidu flimkien. Ftakar fil-ħnina u t-tjiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħnina u t-tjiba tiegħek mulej. Triqatek mulej arraftni.
il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi, għalik nixxenna il-jum kollu, ngħidu flimkien, ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Tiftakarx fil-ħtijiet u fid-dnubiet ta' żażiti, int tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tjiba tiegħek, ngħidu flimkien, ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu, ngħidu flimkien, ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lil Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi farraġġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm ix-xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fehma waħda u imlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għalf taħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom ma għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħadd ieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr il-Alla, jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisemgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal il-qasisin il-kbar u l-xjux tal-poplu. Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Resaq fuq il-kbir u qallu ibni, illum raħdem il-għalqa ta' dwieli. U dak qallu ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fehma u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess. Arani sejjer sidi, qallu dan. U ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif rid il-missier. L-ewwel wieħed weġbuh u qalilhom Ġesu, tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nies ta' triq deħlin qabilkom fis-saltna ta' Alla. Għax ġwan iġi għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom m'immintuhx, iżda l-pubblikani u n-nies ta' triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fehma tagħkom u ma immintuhx. Il-kelma tal-mulej. M'hemm l-ebda kelma li mhix indirizzata lilna, dik il-kelma ta' Alla li trid tmiss il-qalb il-ħajja tiegħi. U llum qed nindunaw li f'qalbna hemm areas il-qalb tagħna li fihom nixtiequ nfiequ das-santwarju. Jekk tidħlu n-naħa ta' ġewwa taraw ħafna wedi, ħafna talb, għax b'xi mod in-nies tiġi ħdejn il-Madonna, għax trid tfieq. U min minna m'għandux bżonn nifieq? Min minna m'għandux bżonn li jħoss il-ħnina u t-tieba? Fis-salm tal-lum
li jednieh 4 darbiet, aħna qed ngħidulu ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek mulej. Imma aħjar ngħidu għalina għax aħna nies li ninsew. Kemm hawn minna ninsew ngħidu grazzi lill-Alla u ngergru, neqirdu. Meta dan Alla li jrid jagħtini tieba ħnina. Ftakar fil-ħnina tiegħek, fit-tiba tiegħek mulej. Għax għalkemm inti mija jien ninsik. Jiena niġi l-Knisja, inħoss ruħi komdu għax l-oħrajn qegħdin warajja, jew l-oħrajn qegħdin hemm barra, qegħdin il-bogħod u niġġustifika li l-nifsi kif jiġri fil-Vanġelu tal-lum. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek għax aħna nixtiequ l-lejla nagħmlu esperjenza ta' fejqan, ħammurru għall-ewwel qari. Huwa prezzjuż, meħud minn wieħed mill-profeti, Eżekjel, meta aħna qegħdin ngħixu sena pastorali ġdida marbuta mal-maħfra, mal-ħnina, mal-qrar. U l-profeta jgħid, aħna x'nagħmlu? Nippuntaw subajna li ħadd ieħor. Mhux ħtija tiegħi, mhux tortana, ara x'inhu jiġri madwarna. Imma aħna wiċċna tost, skużawni l-espressjoni, għax mhux inwaħħlu fl-oħrajn, jew fl-affarijiet ta' madwarna, inwaħħlu f'Alla. Jien ġrali hekk u ħatta kontralla. Ara x'jgħid, mhijiex sew l-imġiba tal-mulej. U l-profeta jgħid issa isimgħu iftħu idnejkom intom, u qed jgħidha lili. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa, qed jgħidilna Alla. Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa. Alla m'għandux ħlief ħnina u imħabba għax qed nagħtuh tort. Għax ħafna nies dbedu mis-sagramenti minħabba Alla. Meta jien ngħid nemmen f'Alla, imma x'fimt mill-ħnina t'Alla? X'ħadd mill-fejqan tiegħu? X'doqt mill-imħabba tiegħu? U allura kieku fuq dan l-ewwel qari nieqaf tgħid u ngħid x'irrid nibdel jien biex infieq? X'għandi nagħmel jien biex induq il-ħnina t'Alla għax minn minna m'għandux bżonn dik il-paċi, il-ħnina u l-imħabba li Alla biss jagħti. Mbagħad tagħlaq bil-qawwita teżiża isimgħu. Jekk il-midneb jitbiet u jkun għamel x'għamel ikun ġilura da ma jmutx. Imma jekk wieħed ġust, x'jien imur il-Knisja, imur tapinu jiena. Jekk wieħed ġust, mill-ġustizzja tiegħu u jibqa' jagħmel il-ħażen, ma naf x'inhu t-tajjeb u l-ħażin, imma nibqa' nippersisti fil-ħażin, inwebbes rasi. U jmut minħabba dan, imut. Attenti għax minnu miksur ma' Alla, imut ta' 16. Mhux għax jagħmlulu funeral, għax jgħidlek fader xbajt ngħix, x'qed nagħmel hawn. Imma inti b'saħħtek, inti għandek x'tiekol, għandek xbajt ngħix, ara l xiex qed nirrikorri. U aħna l-kbar qed nassistu għal din il-waqa ta' nuqqas ta' fejqan. X'għandi bżonnu lill-Alla, x'għandi bżonn immur il-Knisja, x'għandi bżonn ninżlar kubtejja biex inqer. Alla tiegħi jien, ħadd iktar. Buti, l-istonku tiegħi, il-pjaċiri tiegħi, il-minnaf. Ma mbagħad tinduna. Hekk Alla qed titkil ħniena li ma tiksibha mkien. U allura mhux li kien li ma mmutux fi ħżunitna. Imut fi ħżunitu, hekk importanti, knieqfu hawnhekk, ikun biżżejjed. Jekk nikkonkludu qegħdin fi preżenza f'santwarju marbut ma' mara li lill-Alla ma qaltlux iwa imbagħad bidlet ir-rotta kif għamel dak tal-Vanġelu, għax qabilha kien hemm xi ħadd li kienet l-ewwel waħda flimkien mal-ewwel raġel, Eva, u żewġa. U dawn marru jistaħbew. X'in jgħajatlek bismek fejn int?
Għax jiena eri. U żgur inti tneżżajt mid-dinjità tiegħek u qed taħdem biex nies oħrajn jaqgħu fil-vizzju bħalek. Mhux bil-fors li tistaħba, tistħi minnek innifsek, ma tistħix minn Alla. Poġġi ruħek u lilek innifsek quddiem il-verità, quddiem il-ħnina u l-imħabba u taraf. Kapaċi tagħmel X-ray ta' dik il-qalb li ċ-ċavetta tagħha qiegħda f'idejk. Għax Alla ma jisfurzax il-bib tal-qalb tiegħek. Imma jekk l-ewwel mara staħbiet u telqet u qalet u mhux dan li tani mis-siġra u jiena waqajt u mhux din u nwaħlu fl-oħrajn u qatt ma nħares lejha nnifsi. Ma meta ġie l-mument din il-mara li aħna tant inħobbuha l-aktar f'da s-sentwarju ta' Pinu li niġu għal fejqan, dik qalet kelma. Iwa, għaw jien. Minix nifhem, imma għaw jien ħajsir minni skont kelmtek. Ejju nkomplu l-quddisa ħbib tiegħi. Imma mmorru d-dar imfejqa. Nara ħafna minnkom titħlu fej il-Madonna anki wara l-quddisa. Dilli għandha xtatina l-Madonna ta' morru għan Alla, morru għan Ġesu, għax għandu biss xatikom ħnina u mħabba. U minn minna ma jriċi fiq. Ejja ħaniċħdu x-xitan u nażlu lill-Alla. Għall-ewwel domanda iva niċħad. Tiċħduh lix-xitan. Issa l-tliet darbiet iva nemmen. Temnu intom f'Alla l-Missier li jista' kollox illi ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu ibnu l-waħdini u sidna li twilet minn Marija Verġni bata mitu difnuh qam minn bejn l-imwiet qiegħed fin-naħa tal-lemin ta' Alla. Temnu fl-Ispirtu Santu l-Knisja mqadsa u Kattolika, x-xirka tal-qaddisin, il-maħfra ta' dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Din il-fidi tagħna, l-fidi li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Aħna nafu li Alla qiegħed f'nofsna. U jew bl-Ispirtu tiegħu li hemm ġewwa fina ngħidu Abba, Papa, Missier, aħna wliedek. Jaqaf mal-Knisja kollha fi żmien ta' sinodu biex nitolbu l-għaqda u l-grazzja tan-nuqqas ta' firda u l-għajta tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Għandna dinja medda fil-gwerer, għandha l-mart tal-vjolenza, għandha l-mart tal-pika, għandha l-mart tal-ejra u l-mibeda biex id-dinja tfieq bil-ħnina u l-paċi ta' Alla. Nitolbu. Qed nitolbu f'dil quddisa l-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju biex bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu nkunu nistgħu niksbu dak li hu taġġita għalina. Forsi mhux dak kollu li rridu imma nitolbuk mulej x'inrieda tiegħek atina dak li neħtieġu u verament għandna bżonn. Nitolbu. Tolbu għall-eżistana mejtin biex inti tiftħilhom il-bibien tas-sema. Nitolbu. Qed nitlob għal familja minnkom qiegħda hawnhekk li talbitni biex nitlob għalija. Għal żewġ saċerdoti li qegħdin l-isptar, għas-seminaristi. Illum qegħdin nagħmlu iktar awareness għal ħidma li twettaq il-hospice, ngħidula l-hospice movement, kemm ikunu ta' għajnuna dawn in-nies meta niġu darna mal-ħajt din mart terminali. Hekk nitolbu għal dawk in-nies li għaddejjin mill-mart, imma l-iktar dawk li jduru bihom. It-tfal, iż-żgħażagħ, l-istudenti tagħna u dik il-bejbi li qiegħda l-isptar. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla għamel li din l-offerta flimkien mal-ħajja tagħna bil-ferħ u n-niket tkun toġbok. Watina li bil-qawwa ta' dan is-sagrament ta' din l-offerta niksbu l-fejqan li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Bi Kristus Sidna, il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżlu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt tad-dinja, battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina. Isir bniedem bħalna f'kollox barra dnub. U hekk inti tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li aħna konna tlifnihom bid-nubiet u s-supervja tagħna. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek. Qaddis. Ismewit u l-ard imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewien. Mbirek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' dil-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jbiegħed kull ma jifridna biex jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju u fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Imqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو مع كريستو في كريستو jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kien hemm ħafna li bdew ma komplewx. Ma Alla mhux kif tibdim ma kif tispiċċa. Hekk id-don tal-perseveranza fil-fidi tawlit li aħna namlu l-qalb u nitolbu missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba l-ħinjana tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħek. Tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim l-għaqda li jintrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Mulej Ġesu għamel li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Li
din qalbna ntu o sakrament ta' u slim fikruħna sir Ejjew ħanejdu grazzi lill-Alla u nitolbu l-fejqan billi roddu ħajru koll lill-Alla bil-kelmiet tal-Madonna. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, Salvatur tiegħi. Is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. U wera l-qawwa ta' Drio xeret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom. Mela b'kull ġid il-minu bil-ġuħ u l-lon jabatom il-barra b'xejn. Bħalma wiegħed il-missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema, miċ-ċokontana nitolbuk biex iġġeddidna fir-ruħ u l-ġisem ħalli nissieħbu ma' ibnek fid-batijietu inxandru l-mewt tiegħu u nissieħbu fil-glorja bi Kristu Sidna. Nitlob il-barka tal-Alla għal kull wieħed u kull waħda minkom bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Illum qabel immorru lura d-dar, il-knejjes, il-parroċċi qegħdin nagħmlu ġest ta' għajnuna lill-Hospice Movement illi dawn jgħinu lil-nies li għandhom mart terminali bil-kanċer kif ukoll mart serju tal-pulmun, tal-qalb, tal-kliwi u l-fwiet fost l-oħrajn. Is-sena l-oħra Hospice Malta għenet 1300 familja minn Għawdex u minn Malta. Flan tal-kura paljattiva itaffu l-uġġieħ u sintomi oħra ta' mart u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-pazjenti partikolarment. Għalhekk qabel immorru d-dar, ejjew kull wieħed u waħda minna, kull familja li hawn, hemm il-volontiera hemm barra ngħinu. Għaliex il-hospice għamlet pass il-qudiem ġewwa Santa Venera, is-St. Michael Hospice, issa qed jagħti s-servizzi b'xejn anki billi jkollhom inpatient unit ġewwa Malta l-hospice li tilqa' dawk in-nies għal dawk li jkollhom bżonn. U għalhekk billi sar rinnovament, refurbishment ta' dak il-post qed jitolbuna l-għajnuna. Tafu li llum il-kawżja ġusta, l-ispejjeż huma kbar u tistaġeb. L-għajnuna ta' kulħadd tkun utli ħafna. Il-Madonna dbirek il-qalb tajba tagħkom u tkompli tgħin il-hospice ikompli din il-missjoni kbira f'pajjiżna. Grazzi. Il-mulej magħkom iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Karist. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.